L-għada tal-preżentazzjoni tal-budget tal-2026, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana qal li issa li l-pajjiż kiber u s-saħħaħ wasal iż-żmien li jieħu ħsieb lill-uliedu wkoll. Fi żjara fid-Delaruf Bulebelli fi żmien mistennija tirdoppja l-produzzjoni tagħha, il-Ministru Caruana qal li l-miżuri li tħabbru waqt il-budget ma setgħux ikunu possibbli li kieku l-pajjiż ma komplix joħloq il-ġid. Fosthom negozju xogħol bħal dak li għamlet din il-kumpanija u 20 oħra. Fakkar l-isforzi sar biex tingħata aktar għajnuna lil kumpaniji biex kabru l-operat tagħhom bl-innovazzjoni. Fosthom irreferi għal kreditu ta' taxxa ta' 175% riċerka u l-innovazzjoni, sostna li dawn il-miżuri huma xhieda ta' kemm il-Gvern qed jimbotta kumpaniji biex jinvestu fil-kapital tagħhom. Għalli dawn il-miżuri jimxu id fit mal-ħidma tal-Gvern biex tbiddel ir-rotta ekonomika anke bħala parti mill-pjan Viżjoni Malta 2050. Mistoqsi minn TVM News dwar l-eżenzjoni ta' taxxa għal proprjetajiet f'żoni tal-konservazzjoni urbana, il-Ministru Caruana qal li minkejja li ma semmiġ din reġgħet ġiet estiża. Kwalunkwe ħaġa li għandha x'taqsam mal-USCA, GSTs, hemm diversi skemi li ta' kull sena ma jissemmewx ma jiġu estiżi fosthom tal-USCA, ġifieri li kieku kelli insemmi kwalunkwe skema li għandu l-Gvern illi ssir tibqa' ssir minn sena l-oħra ma semmejtix fil-budget u allura kieku kelli nsemmiha kieku d-diskors kien jieħu iktar minn 40 minuta. Dwar il-miżura ta' tnaqqis fl-income tax għal familji bl-ulied, Clyde Caruana qal li l-Gvern mu jagħtihom xejn iżda qed iħallilhom aktar flus fil-but, flus li fi kliemu ħadmu għalihom huma stess. Ħalli dan huwa xempju ta' ħsieb li tiġi premjata l-bżulija. Irrimarka li l-pajjiż illum wasal fejn wasal għall-bżulija tal-ħaddiem u jrid iwiżnu, isostnih u jippremjah.